F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlien laburista l-intern Michael Falzon tkellem dwar il-qasam tas-sigurtà f'pajjiżna li ddeskrivija bħala inkwetanti. Għalli fil-waqt il-Partit Laburista mhux kontra li l-preġunieri jkollhom terz ta' sentenza maħfura, il-ħelsi riċenti ta' Charles Muscat magħruf bħala l-Pips iqajjem mistoqsijiet kbar. Dan fil-waqt li meta kien il-ħabs il-Pips kien investigat dwar allegati importazzjoni ta' droga u każijiet oħra kriminali. Michael Falzon semma taħwit fil-ħabs b'nuqqas ta' ħaddiema u gwardjan li jingħata promotion minkejja li kien inqabad jisraq. Semma kif l-manager tal-Pulizija f'żoni bħal Paċifil huwa diżastruż. Jgħid li l-Pulizija assenjati hemm għandhom jingħataw taħriġ speċifiku. Michael Falzon semma l-każijiet meta tieħdu passwords u kienu interċettati emails ta' membri tal-oppożizzjoni. Brabta ma dan semma l-allegat każ ta' tapping tal-mobiles tad-deputati Evaris Bartolo u Jeffrey Pulicino Orlando. Tkellem dwar l-eks segretarju privat ta' Ostingat, illum chairman tal-Mita u membru fit-tim ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech. Allegati hacking ta' emails ta' membri parlamentari, allegati tapping ta' telefons ta' membri parlamentari. Fl-assjem hemm ħafna xwieħed jinkwiet, hemm ħafna anke xwieħed għandu wieħed iżomm responsabbli lill-Gvern tal-ġurnata nuqqas ta' management u t-telqa li hija xi ħaġa tal-aġeb. Irrefera wkoll għall-inżul kontinu f'pajjiżna ta' ajruplani tal-gwerra bl-iskuża ta' ħsarat, l-esplużjoni ftit tal-ġimgħatilu f'Ħaddingli u reazzjoni fi kliem isterika min-naħa tal-Gvern għal ċerti stejjer li deru fil-medja brabta ma' din l-istess esplużjoni.